Il-Ministru Borċin ħatar bħala deputat meċċeja l-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista, bħamsa u fil-mija tal-delegati Laburisti. Dan fil-waqt li membru parlamentari Ewropew Eliksa Saliba inħatar bħala deputat meċċej Laburista għall-affarijiet tal-partit e kif ġab aktar minn 92% tal-voti u ġew maħtura wara li delegati la Buristi votaw fl-elezzjonijiet għal-numru ta' kariki fit meċċija tal-partit Laburista. Burista, proċess ta' t-iġdijt fil-partit Laburista Burista wara l-elezzjonijiet sta' ġunju li għadda. Dr. Jimborċ ġi konfermat vot b'saħħtu ta' kważi 96% tal-voti miexħuta. Dan kif Dr. Borċ ġab 678 vot Iva, 30 vot Awle u 13 il-astenzjoni. Il-Ministru Ijen Borċ issa mistenni jinħatar bħala deputat prim-ministru u anke leader of the house fil-parlament. Anke Eliksa ġussaliba ġi konfermat vot psaħtu mid-delegati laburisti kif ġab 92.3% tal-foti. Aġussaliba ġab 653 vot Iva, 53 nifvotaw le, 28 astjenow u kienem 5 voti invalidi. F'kummenti li taw Borġ u għel saġu s-saliba, s li flimkien mal-Prim-Ministru Roberta Bela komplu jamlu lahjar għal-pajis waqt li jissaxax il-Partit Laburista. Nilqa din il-responsabilta ġdida għal-iex konvent un-emmen il-li flimkien mal-meċċej Roberta Bela, flimkien mal-ħabibti għel-eksaġu s-saliba, ser nkunu edin inkomplu allura natu laħjar politika l-dan il-bajis kif għamilna matul dawn il-11 sena intajbu fuq ankennu qasijiet illi wettaqna għaliex il-parti laburista jibqa l-gbar forza politika f-Malta jena nemmen il partit laburista kompla jissaxħax u kompla jissaxħax it-mexxija tijaw sabiex bħala partij tissa mux bissin kunu preparati għall elezzjoni ġenerali li jimmis, imma il-messagġe u lini ta' delegati għal forsi ħana differenti minn ħattijħor il-messaċċ ewwel li kien wieħed dak li nkomplu nitġeddu ħan saħħu l-Partit Laburista mhux biss biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss, imma biex bħala partit inkomplu ġeddu inkomplu nissaħħu. F'kitba fuq il-midja soċjali il ministru Robert Abela awgura kemm li li u anke lil Lelik sa' li ġew eletti bħala deputati mexxejja tal-Partit Laburista. Dr. Abela qalli ħares il-qudiem li flimkien ma btim saħtu ta' nies b'esperjenza u oħrajn ġodda il-Partit Laburista ikompli jġeddet sa it Elix Xiberras ġi elet bħala president tal-Partit tal Laburista għawnek l-avukat Xiberras għabess l-kandidata Norma Saliba berbatax il-vot. L-għal netti tal-fiduċa li tawni, fiduċa li jissa irrit nruħlura bħedma, bħedma kbira li jemżon nissi. Ovvijament il-rezultat jorina xaħġa wahda li jemżon li kemm jissa jkun kullħat, kull minn resa il-qoddim biex jgħati s-servizzi tijaw, s-spazju fej fil partit spazju fej jgħati u jkontribuixi għal ħedma li għanna namlu u ja dak li spazju li għandu jenata l kolħat li nemmen u nawgur l ħajkun il-reċetta ta' s Dan fil-waqt li John Gregg ġielet bħala segretarju internazjonali tal-partijt laburista bi kwasi 58% tal-voti. Il-ġumma fil-ħaxija, wara l-ogwe sessjoni tal-Konferenza ġenerali tal, tal partit Laburista, vvota il-Prem-Ministru Mesċej Laburista, Robert Tabela, flimki ma martu Lidja. il-sibt fil-ogdu imbaħt fil-ċentru Laburista fil-ħamrun, il iż il-żoċ kandidati i u Elix aġus saliba. il kol u koll l-ex ministri u l-ex Mesċeja tal partit Laburista, Joseph Muscat u Alfredzant. Il-Konferenza ġenerali tal-Partijt Laburista tinala il-ħat Nazzjonali -la ċentru Laburista l-ħamrun bil-qofol ikun id-diskors tal-Prim Ministru u Mexxej Laburista Roberta Bela.